Rapport tal-Kummissjoni Ewropea innota l-għajnuna kbira li qed jagħti l-Gvern fis-sussidju tal-enerġija u qal li din għandha tonqos flimkien ma' rimarki dwar is-saħħa tal-ekonomija Maltija li fi kliem il-Kummissjoni Ewropea din qed tmur aħjar minn dik ta' stati membri oħra għal dawn is-sentejn, jiġifieri din is-sena u s-sena d-dieħla. Fil-fatt fis-sqarrija l-Gvern innota dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea anke fuq is-settur tax-xogħol li għandu andament tajjeb bit kabir fil-ħolqien tax-xogħol li jisboq il-medja Ewropea. Dan flimkien ma' tnaqqis fl-inflazzjoni fejn sas-sena d-dieħla ir-rata tal-għoli tal-ħajja mistennija tonqos bin-nofs. Fuq dawn ir-rimarki tal-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern qal li l-miżuri li jagħtu stabilità fuq prodotti essenzjali tal-ikel qed iħallu l-frott. Il-Gvern qal li dwar miri fiskali li semmet il-Kummissjoni Ewropea dwar il-ħtieġa ta' tnaqqis fid-deficit li hu marbut direttament mas sussidju qawwi li qed jagħti l-Gvern fil-qasam tal-enerġija lill-familji u lin-negozji, Malti kommessa li tkompli tnaqqas id-deficit ikkumparat mar-rata ta' tkabbir ekonomiku li qed jibqa' jesperjenza pajjiżna. Fil-fatt il-Gvern Malti qal li r-rata tad-deficit se tkompli tonqos b'9 perċentwal kull sena biex tkun konformi mal-kriterji Ewropej, jiġifieri taħt 3% sa 4 snin oħra. Il-Kummissjoni Ewropea wissiet bi proċedura marbuta ma' deficit li jkompli jiżdied u talbet biex jonqos is-sussidju mal-enerġija. Xi ħaġa li dwar is-sussidju il-Gvern baqa' sod u jsostni li dan għandu jibqa' joffri stabbiltà iżda b'miri li d-deficit ikompli jonqos. Il-Gvern innota rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea fir-rapport tagħha fuq kull stat membru, fosthom dwar il-ħtieġa ta' diversifikazzjoni fil-qasam tal-enerġija u l-ħtieġa li pajjiżna jkompli jżid l-enerġija nadifa u jnaqqas id-dipendenza mill-konsum tradizzjonali fl-enerġija. Qal li pajjiżna jibqa' impenjat li jimplementa l-pjan ta' rkupru u reżiljenza approvat mill-Unjoni Ewropea. Lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet iddeskriviet il-pjan Malti bħala l-aktar wieħed ambjentali minn dawk imresqa mill-gvernijiet kollha tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt dan il-pjan jindirizza l-qalbit il-ġodda dawk diġitali u ambjentali fejn il-Gvern diġà ħareġ 4 sejħiet għall-investiment f'sistemi kbar ta' enerġija rinnovabbli u sejħ oħra l-investiment f'sistema ta' enerġija rinnovabbli li kapaċi tiġġenera aktar minn 1000 kilowatt. Ma' dawn l-inizjattivi, il-Gvern qed jaħdem fuq il-proġett ta' tieni interconnector bejn Malta u Sqalija li għandu jkun lest sa sentejn oħra. Ir-rapport ħares ukoll lejn is-settur edukattiv u titjib tal-ħiliet tal-ħaddiema f'Malta fejn il-Gvern qal li se jkompli jagħmel żvilupp il quddiem f'dan ir-rigward permezz tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li għadu kif nieda u li għandha lan li l-istudenti jilħu l-potenzjal kollu tagħhom f'kuntest ta' dinja li qed tkompli tevolvi u jeħtieġ li l-istudenti jkunu mħarġa setturi emerġenti. Dwar l-infrastruttura fit-toroq u trasport, il-Gvern innota inizjattivi li ttieħdu fosthom favur trasport bil-baħar u trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd permezz tat-tal-linja Card. Qal li l-Kummissjoni Ewropea nnotat ukoll irkupru qawwi fit-turiżmu, tant li f'dan is-settur pajjiżna issa jikseb riżultati aħjar minn ta' qabel il-pandemija. Brabta ma' dan ir-rapport, il-Gvern temm jgħid li se jibqa' impenjat li jindirizza l-isfidi kurrenti permezz ta' politika effettiva li timplementa u li tieħu id-deċiżjonijiet.